Għat-tielet ħadd konseguttiv il-kap nazzjonalista Adrian Delija naqas milli għadd il-kummenti politiċi tiegħu fuq il-medja nazzjonalista. F'mument ta' ġlied kbir intern bil-fazzjoni tal-ex kap Simon Busuttil trid tisfiduċjah minn kap, Adrian Delija qed jonqos milli għadd l-ħsibijiet politiċi tiegħu fir-Radju Nazzjonalista. Fis-sajf il-mexxejja politiċi jgħaddu rimarki politiċi tagħhom fuq ir-radju u jifqu biss fil-ġimgħa ta' Santa Marija. Iżda Adrian Delija qed jagħżel joqgħod sieket. It-Times of Malta kkummentat fuq is-silenzju ta' Adrian Delija. B'esponent nazzjonalista qal il-The Times li Adrian Delija iktar jinteressah mis-sitwazzjoni tiegħu fil-partit u qed ikun imħabbat jiltaqa' mal-kunsilliera sabiex jipprova jsalva postu fil-partit jekk jittieħed vot ta' fiduċja fit-tmexxija tiegħu fil-Kunsill Ġenerali. Dan skont petizzjoni bil-firem li ġabru l-fazzjoni ta' Simon Busuttil sabiex jisfiduċjawh minn kap. Adrian Delija bħalissi qed jiffaċċja sejħiet sabiex jirreżenja wara li l-Partit Nazzjonalista ġarrab l-ikbar żewġ telfiet elettorali fl-istorja tiegħu. Madankollu l-fazzjoni ta' Delija qiegħda tattribwixxi din it-telfa għall fazzjoni ta' Busuttil li f'dawn l-aħħar sentejn ma waqfitx tagħmillu bsaten fir-roti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.